Nafża lil dawk li jeħtieġu l-qrar li jistgħu jitlu fis-sankristija fejn hemm saċerdot jibqa' disponibbli anke waqt il-quddiesa biex tiċċelebraw il-qrar. Daqs kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-mitneb jiena ma rridx jista' jogħġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina Għatuni widen u ersqu lejja jisimaw leħni u tieħdu ruħ bat namel ma'kom li jibqal dejjem dini mħabti skont il-wedid x'tiswa il-fidi mingħajr emin il-fidi mejta bla frott fis-snin ngħixu il-kelma għax kitba sarraf jekk ninqdew bija mingħajr twemmin fil-bib ninsab jgħid il-mulej qiegħed inħabbat donnu għal xejn jekk xi ħadd jismani jiftaħ li l-bib għandu nikol jiena niklu bħal ħbieb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxiepli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan
u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. ċartu qalbkom u mhux ilbiskom, u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba, u jisobbih għall-ħażen. Min jaf jerġa' xibdielu jisobbih u jħalli barka u rajħ offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom? Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bell-artar ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu, ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wir tiegħek jaqa' żeblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom u l-mulej ġietu wejra għall-art tiegħu għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għalina għax nibna fl-imkien. O Alla, għalina għax nibna. Ikollok nini minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-nina tiegħek ħassar ħtiti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien. O Alla, għalina għax nibna. Għax jien narafhom ħtijiti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt, u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien. O Alla, għalina għax nibna. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spirtu qawwi ġedded fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien. O Alla, għalina għax nibna. Rodni lena ta' salvazzjoni tiegħek, u bl-ispirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xoftejja Sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien. O Alla, għalina għax nibna. O Alla, għalina
Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, mela aħna inħeġġukom biex ma tirċifux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid: fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu iż-żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-Mulej. Illum la tlobsux qalbkom, iżda jsemgħu leħen il-mulej. Gloria uti fili le Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej.
Meta ngħidu l-kelma randan, x'jiġi frasna? Forsi s-sum, bħalma provajna nagħmlu l-lum, nibdew nidħlu bil-mod il-mod fl-ispirtu taċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa l-mqazza, tal-ġimgħa l-kbira. Forsi nippruvaw nagħmlu ftit tal-karità, ftit tal-penitenza. Jekk nieqfu hawn biss, nkunu fimna ftit biex ma ngħidx ma nkunu fimna xejn mir-randan. Iż-żmien tar-randan huwa żmien illi fih il-mulej jagħtina grazzja kbira. Li min din il-grazzja? Li ma nibżgħux mid-djufijiet tagħna. Qed ngħixu f'dinja li tirraġuna totalment il-maqlub. Jekk għandek difett tipprova ttieħ, anzi. Turieħx. Ipprova uri is-sabiħ kollu tiegħek imma aħbi wattej id-difetti kollha li għandek. U dan fl-aspetti kollha tal-ħajja. Mill-aspett fiżiku tagħna, għall-aspett relazzjonali tagħna, għal mod ta' kif inġibu ruħna fix-xogħol tagħna, fl-iskola, fl-istudju, id-djufija tiegħek aħbija. Id-difett tiegħek aħbih, turieħx. Waqt li llum il-Knisja qed tgħidilna le, ħaddan id-djufija tiegħek, ħaddana d-djufija tiegħek, il-qaħħa d-djufija tiegħek. Idħol fid-deżert tiegħek, tibżax mid-deżert tiegħek. Aħna ngħixu ħajjitna kollha kemm naħarbu mid-diffikultà, naħarbu l-vojt. U allura nippruvaw nimlew il-vojt b'elf ħaġa. Nippruvaw nimlewh l-ewwel qabel kollox bil-ġejt, imma tant u veru li dak il-vojt jibqa' illi l-ebda ġejt mu kapaċi iwaqfek milli tkompli titħabat biex timla l-vojt. L-ebda ġejt. U aktar ma jkollok, aktar tħoss il-bżonn li timla l-vojt għax donnu l-vojt qiegħed jikber mal-ġejt. Fuq il-livelli kollha tal-ħajja. Interessanti għax aħna ngħixu bil-maqlub. Minħabba d-dnob minħabba l-egoizmu, minħabba li rridu kontinwament niddefendu lilna nfusna. Għaw xi ħadd minna li l-ewwel ħaġa li jagħmel meta jiltaqa' ma' xi ħadd li ma jkunx jafu jgħidu isma' għax jien għandi dak id-difett għax jien għandi dik id-djufija kemm irridu biex noħorġu d-djufijiet tagħna u d-difetti tagħna u naqalgħu qalbna biex ngħiduhom, u naqalgħu qalbna biex ngħidu l-istorja tal-problemi li nkunu għaddej, naqalgħu qalbna. Għaliex għax aħna jista' jkun nridu nuru faċċata sabiħa. U biex turi faċċata sabiħa, biex tgħix dik l-ipokritess li semma Ġesu fil-Vanġelu. Ipokritess. Hekk jagħmlu dawk li jridu juru faċċata sabiħa. Jagħtu karità u x'jagħmlu jqogħdu jgħidu aħna tajna karità. Hekk jagħmlu dawk illi jridu juru faċċata sabiħa. Jitolbu x'jagħmlu. Joqogħdu attenti li jarawhom kulħadd jitolbu. Jew jgħidu lil kulħadd li qed jitolbu. Hekk jagħmlu dawk illi jridu juru li għandhom faċċata sabiħa, jagħtu karità, isumu u jridu juru lil kulħadd li huma sajmin. Għaliex għax aħna rridu niddefendu lilna nfusna. Tagħmel parti mill-istin tas-sopravivenza tagħna. Din hija r-realtà tagħna. Ir-realtà tagħna. U l-Knisja tistedinna llum biex inkunu nies ta' veru, ta' veru, ta' veru. Biex naċċettaw li aħna limitati, dajfin. Biex naċċetta jien ġenitur li huwa nħobba t-tifla tiegħi, inħobbu lit-tifel tiegħi u rridu jimxi l-qudiem fl-iskola, imma rridu jimxi l-qudiem fl-iskola mhux għalih biss, għalija wkoll. Għalija wkoll għax jien naqla miegħu, jien napprofitta miegħu, jien ikolli l-interessi tiegħi miegħu magħha ma dak it-tifel ma dik it-tifla.
mhux biss għax veru nħobb jew inħobb tassew lil dak it-tifel lil dik it-tifla. Hemm il-jien. Iwa nħobba l-mara tiegħi, nħobbu r-raġel tiegħi, imma ħażin għalih ma jħobbniex lura, ħażin għalih. Hemm il-jien. Imbagħad ngħid jien inħobbu jien nagħmel daqshekk għalih, jien nistinka daqq hemm il-jien. Hemm il-jien. Iwa ta' jien xogħol nagħmlu ta' fuq ix-xogħol nagħmlu x-xogħol tiegħi ta' u jew billi noħroġ sija qabel mhux kulħadd hekk jagħmel u billi kultant u billi hemm il-jien u ġranna li tant drajna niddefendu lilna nfusna illi l-vojt illi dak li huwa jikraħ m'għadniex naraw vojt, m'għadniex naraw ikraħ. Tant irnexxilna nitħqu bina nfusna. Il-korruzzjoni ma ngħidulix iktar korruzzjoni imma ddabbar rasek. Illi fil-business tqarraq ma ngħidulix iktar serq, le imma li tkun moħħok ilħaqlek. Illi kultant ma tkunx fidej lejn il-mara jew lejn ir-raġel, ma tnix inqishom bħala żball kbir, imma hu fid-dinja kollha stediniet u kollha diffikultajiet u kollha challenges, mhux bil-fors xi darba jew oħra. Aħna s-saċerdoti, u hija billi nieħu ftit iktar minn dak li għandi nieħu, jew hija billi dmiri ma naqdex sewwa, u hija billi l-iskop tiegħi ma jkunx verament li nħobb u li noġob lil Alla ma tkun xi ħaġa oħra, u hija mhux kulħadd. Qas jaħbad ma' moħħna biss. Qas jaħbad ma' moħħna biss. Tant ngħixu f'dinja ta' teatrejn. L-ewwel wieħed jien ta' fux. L-ewwel wieħed jien. Dinja teatrejn. Ipokritess, hekk tfisser il-kelma ipokritess, atturi. Atturi, hekk jagħmlu l-atturi. U jien attur, aħna atturi. Qiegħed hawnhekk jien u x'hekk biex inħobb lil Alla, biex inwassal il-messaġġ tiegħu min jaf x'interessi oħrajn ikunu għaddejjin minn moħħi bħalissa. Qegħdin hawn aħna biex nibdew ir-randan imqaddes biex nikkonvertu, biex inbidlu l-qalb tagħna, min jaf x'interessi oħrajn hemm għaddejjin bħalissa fil-moħħ u fil-qalb tagħna, min jaf għalfejn qegħdin hawn xi mdorrijin. U issa mbagħad billi kif ikollok l-okkażjoni torok il xi ħadd torku ħaġa kbira, issa ġejja l-elezzjoni u nibdew. Tkun problem mhux kulħadd hekk jagħmel. Il-vojt tagħna mhux biss insejnieh, mhux biss tlaqnieh u abbandunajnieh, mhux biss għattejnieh, imma lanqas għadna konxji li jeżisti xi tip ta' vojt fil-qalb tagħna, fil-qalb tal-bniedem. U aħna meta nirriflettu sew, aħna vojt. Aħna deżert. Aħna deżert. Ma tant ippakjajnieh, tant imlejnieh b'affarijiet dan id-deżert, illi tant aħna ljenati li nimmaġinaw illi maħniex ngħixu f'deżert. Imbagħad jiġu l-problemi u hemmhekk u jiġu d-diffikultajiet u m'għadniex nafu niħħendiljawha għaliex. Tiġi marda, m'għadniex nafu niħħendiljawha, m'għadniex kapaċi. Għaliex għax ilna l-insejnieh il-vojt, ilna l-insejni għadju fija tagħna, b'mod żbaljat. B'mod żbaljat. B'mod żbaljat. Għax aħna dajfejn konna għadna u nibqgħu. Allura l-istedina tal-Knisja u l-istedina tiegħi llejla hija waħda sempliċi ħafna, sempliċi. Ma nistgħux nikkonvertu jekk aħna ma nkunux nafu fuq xiex iridu nikkonvertu. Allura nispiċċaw mbagħad ir-randan xi sakrifiċċju minn hawn, penitenza minn hemm, xi ħelwa minn hawn, ħelwa minn hemm, ma nieħux dik u ma nieħux l-oħra. U nħallata għax ma tikolx ħelu tonqos ftit ukoll jagħmellek tajjeb, għall-apparenza wkoll u jagħmellek tajjeb ukoll fiżikament għas-saħħa, allura naħseb nipprova naqqat l-affarijiet flimkien forsi l-bambin bagħtu r-randan. Jekk jien minix konxju mill-vojt tiegħi, mid-djufijiet tiegħi, mid-nubit tiegħi, jekk jien meta npoġġi li nnifsi quddiem dak il-kurċifiss,
id-differenza bejni u bejnu ma narajiex. Ma narajiex. Jekk ma nħallihx jiġġudikan, jekk ma nħallihx jgħajat li jien nirraġuna b'mod differenti minnu, li jien nħoss b'mod differenti minnu, li jien naġixxi b'mod differenti minnu. U jimporta li jien naħseb differenti minnu, li jien nħoss differenti minnu, jew li jien naġixxi differenti minnu. Għaliex? Għax jien identifikat miegħu permezz tal-magħmudija. L-immaġni tiegħu, l-istampa tiegħu qiegħda fil-fond tal-fond ta' qalbi. Jew nitolbu lil mulej biex matul ir-randan mhux naġixxu, mhux nagħmlu affarijiet. Le. Imma l-ewwel qabel kollox niġu konxi mir-realtà tagħna, minn dak li aħna tassew. Jew nitolbu lil mulej biex bid-dawl tal-kelma, il-kelma talla. Il-kelma talla li nisimgħu jdejn li tgħinna nidħlu fina nfusna, jdejn li tgħinna narfu tassew aħna minn aħna. Bil-qawwa tal-Ewkaristija, meta ngħixuha bis-serjetà, bil-verità, mhux sempliċement morna biex nieħdu semma l xi ħaġa tas-soltu. U bil-karità li taqta' fil-laħam il-ħaj. Li taqta' fil-laħam il-ħaj. Ngħixu tassew dak li aħna msejħin għalih il-magħmudija tagħna. Ħut Jeżis, bl-umiltà kollha nitolbu lill-Alla biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda ta' ndiema. U Alla, intħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek. U bitpattija li nagħmlulek ittaffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna, kun twajjeb magħna. U sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna l-qaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan sejrin inqedu fuq rasna. Biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa nkunu ħejjejna ruħna u issaffejna mid-dnub. Jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa l-misteru tal-Għid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Trap in
terġa' ssir. Biss m'intix tal-mewt il-sir. Ara l-bxara tajba l-bnedmin hawn fil-qlub mitnub nidmin. Jindmu emnu fl-Evanġelju, lubkom intom la twebsux, talmu lejlenu jisimaw biex fidlam ma tintilfux. Jindmu emnu fl-Evanġelju, lubkom intom la twebsux, talmu lejlenu jisimaw biex fidlam ma tintilfux. Trab kont u trab interġa' ssir. Biss m'intix tal-mewt il-sir. Ara l-bxara tajba li l-bnedmin hawn fil-qlub mitnub nidmin. U bil-wieqfa. Ħut Jeżis, aħna u nissemgħu illum leħen il-mulej li qed jistedinna niġġeddu fil-ħsibijiet u fl-emil kollu tagħna. Nitolbuh il-grazzja li dan ir-randan ikun għalina żmien tajjeb ta' salvazzjoni. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek. Kyrie eleison. Flimkien. Kyrie eleison. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom. Għax issa huwa żmien tas-salvazzjoni. Kriste eleison. Kriste eleison. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida. Kyrie eleison.
Kyrie eleison. Biex fil-waqt li nsumu u namlu emejjel ta' penitenza, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità nisranija tagħna. Kriste eleison. Kriste eleison. Nitolbu flimkien għall-Ukrajina, għall-paċi fid-dinja biex il-mulej permezz tat-talb tal-Kristjani tal-insara mad-dinja kollha illum kienet ġurnata dedikata għat-talb u l-penitenza għal dan l-iskop. Il-mulej permezz ta' dan it-talb irattab il-qalb ta' dawk illi minnhom tiddependi d-deċiżjoni tal-gwerra biex ma jixteritx dem biex il-bniedem jgħix fil-paċi biex inqisu lil xulxin tas-sew bħala aħwa nitolbu ismana nitolbuk mulej. U Alla missier li tista' kollox aħna nroddulek ħajr għaliex qed tagħtina dan iż-żmien tajjeb ta' salvazzjoni. Għamel li jkun għalina żmien ta' tiġdid fir-ruħ fil-ġisem biex bil-ferħ niċċelebraw il-festa tal-Għid ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-akbar offerta mill-taħint meta min Alla morti ċekkin fuq is-salib ma tlajtx biex kbirt imma biex vittma lina sirt. L-akbar offerta ġeddi dal-lum dal-poplu xin miġbur ikun bil-ħobb stanlit fuqna l-artal u jikseb fik l-aqwa rigal. L-akbar offerta ssir kuljum xin ħaj preżenti fostna tkun biex dak li darbar baħt fuq salib iġġeddidulna kuljum hekk qrib. L-akbar offerta mill-taħint meta min Alla morti xejjint fuq is-salib ma tlajtx biex kbirt imma biex vittma lina sirt.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandiema u imħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubitna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet ħeżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto salvatur ta' dinja, għax bis-salib u l-qawm intijek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment il-benefatturi ta' dan il-katedral,
Manuel Caruana u l-irwieħ tal-familja Gatt, is-saċerdot Monsignor Salvino Xikluna u Viktor Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk minn sebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tagħna hu Missier, u l-Missier ma jibża minn xejn minn dak li hu jew minn dak li jagħmel l-iben tiegħu, imma jilqgħu jaċċettaħ kollu kemm hu. U meta l-iben ikun sinċier mal-Missier, ikun jista' jħalli lill-Missier u jagħtih il-pariri siwja għall-ħajja. Ejjew b'sinċerità kbira, b'fiduċja kbira f'dan il-Missier li jridilna tassew il-ġejt, nippruvaw ninżgħu il-maskli tagħna, nippruvaw noħorġu minn fuq il-palk u ngħixu fir-realtà tagħna, kull wieħed u kull waħda minna fir-realtà f'qira tiegħu. Kull wieħed u kull waħda minna għandna l-faqar u d-djufija tagħna. U f'talba ħirġa mill-qalb nitolbu lill-Missier biex matul din il-mixja tar-Randan ifejjaqna, inaddafna, isalvana, nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, issa ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
جسمي لهم ضايف خليني صلب قريب بشفيعتكم للفدوى مبدية في الصليب ومتى يكون منظف خليني incomplete فوسط تديني صالتنا تمحبة باركة وجيد nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li rċivejna ikun ta' għajnuna għalina. Biex is-sawm tagħna, it-talb tagħna, l-penitenza tagħna jkunu jogħġbuk u jiswewlna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Issa illi bdejna flimkien din il-mixja, nħeġġiġkom ħalli nkompluha flimkien. Segwu dejjem il-bulettejn dwar dak li tipproponilkom il-komunità tal-fidi l-parroċċa tagħna, partikolarment kull nhar ta' ġimgħa il-quddies ta' filgħaxija tkun biħsieb illi jkomplej mal-pjan pastorali djoċesà sejrin nieħdu temi differenti meħudejn mill-enċiklika tal-Papa Evangelii Gaudium dwar sfidi li aħna għandna fil-komunitajiet tagħna tal-fidi, fid-dinja tal-lum, fil-Knisja tal-lum. Inħeġġeġ ħafna biex għalmenu nhar ta' ġimgħa ninġabru flimkien għal quddiesa fis-6:30. Nhar il-Ħadd ukoll fis-2:30 immorru bil-mixi lejn is-Santwarju ta' Pinu biex nafdaw taħt il-ħarsa ta' Marja lilna nfusna u d-dinja kollha. Nħeġġeġ il-familji jiġu ħalli nitolbu għal paċi. Intom it-tfal fl-aħħar tal-quddiesa nitlobkom sabiex tiġbru l-karus hawnhekk li hawn u tiġbru wkoll il-kalendarju tar-Randan. Eventwalment dan il-karus poġġu il-flus li jintom sejrin tissejvjaw sewwa tul dan ir-Randan u sejrin nagħtuhom lid-dar tal-Providenza kif nagħmlu ta' kull sena. Kull tifel u kull tifla jieħu karus u jieħu l-kalendarju tar-Randan. Dritt wara din il-quddiesa fil-ħin tas-7:15 ikollna l-aħħar quddiesa. Birek u Alla lil poplu tiegħek. Int li tħares il-min jittama fik. Salvaħ minn dnubietu. Iddefendih mill-għadu. U ħejjih tajjeb biex iżomm sħiħ sal-aħħar fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej.
iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu. Taħt is-salib bħal-sita imbikija fuq bina kollu dmija imsallab et imut. Wiqfa taħt is-salib Marija f'agonija titniet bidbatija tidbekka fuq Ġesu. In mhux lilu li żjed nibki iżda lilkom midinbin għaliex intom u lidkom tant min Alla jimbedin. Iva nibki x'in narakom li l-libni ma tridux tibqaw il-bot u lejh ma tersqux.